Il-kellim ta' Bernard Grech, Peter Aġus, kompla jisħaq fuq dak li qal il-Kap Nazzjonalista dwar il-budget għas-sena d-dieħla. Dan intqal waqt li kien f'programm fuq l-Istazzjon Nazzjonali wara l-budget li ressaq il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana. Skont Aġus, il-budget huwa nieqes mill-idejat. Dan il-budget huwa nieqes minn din il-ħaġa, huwa nieqes mill-idejat. Peter Aġus kompla ma' Bernard Grech li dan qal li huwa budget ta' ħela u fl-arja. Waqt dan il-programm kien hemm ukoll il-kandidat Laburista Andy Ellul. Dan fisser il-budget bħala wieħed pożittiv tant li anke ġie imfaħħar mill-imsieħba soċjali. Wieħed irid iżomm f'moħħu li dan huwa budget ta' wara pandemija globali li l-effett tagħha kien 10 darbiet akbar mill-kriżi finanzjarja tal-2008. Jiena fl-opinjoni tiegħi dan huwa wieħed jekk mhux l-akbar budget soċjali u ambjentali li qatt kellu pajjiżna.